Andreas Paul Muscat bħalissa qiegħed jispeċjalizza fl-istudju tal-arti u l-iskultura f'waħda mill-iżjed skejjel tal-arti prestiġjużi Firenze, fejn l-istudenti normalment iqattaw żmien sostanzjali ta' stennija sakemm ikunu aċċettati. Hemm waiting list, ġifieri hemm min applika 3 darbiet, 4 darbiet u mbagħad jiġi aċċettat. Fimni, ġejt aċċettat mal-ewwel. Bid-bissima fuq wiċċu jgħid li qed jgħix il-ħolma ta' ħajtu. Iżid jgħid li qed jistħarreġ taħt uħud mill-aqwa mustaċċuni fil-mestier tal-arti figurattiva u l-iskultura. Jaċċenna li l-arti li qed jitħarreġ fiha hija msejsa fuq teknika fejn jibbażaw xogħlijiet artistiċi fuq mudelli reali. Riċentament, Andreas kellu sorpriża sabiħa meta kien ikklassifikat fis-7 post fost iżjed minn 1000 artist li ddebuttaw f'kompetizzjoni internazzjonali prestiġjuża, dan permezz tal-iskultura Atena, skolpita mit-tafal, qal li bbaża fuq mudella professjonali reali minn Milan. Għamilta kien hemm kompetizzjoni barra minn Malta, ma kienx l-intenzjoni tiegħi li terbaħ fl-art imma tistax ikollok rebbieħ u tellif. Kienet il-kompetizzjoni? Il-kompetizzjoni kienet online, però ġiet organizzata mill-American Portrait Society. Għalli minn kelli jieħu pjaċiri Pitter ukoll li skultura tipprovdi b'dimensjonijiet uniċi minħabba li tirrikjedi preċiżjoni minħabba tridimensjonalità. Iltqajna miegħu fil-garaġġ fejn jikkollabora ma' Missieru Pawlu, ukoll artist prim li speċjalizza fil-bini ta' pasturi u statwi magħmula mit-tafal. L-ispazju huwa miżgħud bi kreazzjonijiet artistiċi, opri tal-arti li bħal donnu Mikael Muk, tant li huma maġuna bħila, talent u dedikazzjoni. In the future, ġifieri ħankun nesibixxi Londra in the coming months, esibizzjonijiet internazzjonali wkoll in the pipeline, xi ħaġa l-Amerika wkoll. Mal-lista tal-avvenimenti jgħid li jitama wkoll li eventwalment jitrasformaw dan il-garaxx modest f'mużew.